Għal-telespettaturi li jsegwuna tfisser ħafna għalina għaliex għall-inqas ngħid dak ix-xogħol kollu qed nagħmlu qed jiġi segwit. Maħbub kemm mit-tfal kif ukoll mill-ġenituri, Peppa Pig bil-Malti sar suċċess kbir fost il-familji Maltin. Anke għaliex huwa l-ewwel programm televiżiv f'Malta li fih 3 lingwi uffiċjali tal-pajjiż, il-Malti, l-Ingliż u l-lingwa tas-sinjali bil-Malti. Illum ġejna niltaqgħu ma' Ben Kamil minn Media Exclusive li għadhom kif ġew premjati mill-Kunsill Malti għall-Arti fil-kategorija għall-aqwa xogħol għal tfal u żgħażagħ minħabba x-xogħol siewi tagħhom f'dan l-adattament. In-nanna u n-nannu Pig qed jippreparaw logħba jisimha Il-Kaċċa għat-Teżor għal Peppa u George. L-award ifisser ħafna għalija għaliex hemm ħafna nies li ma jidrux li jaħdmu lejl u nhar wara l-kwinti biex din il-ħolma saret realtà. Nibda billi nirringrazzja l-atturi, il-voice over actors huma fenomenali għamlu biċċa xogħol tal-ġen, ikolli nsemmi wkoll editors. Huwa ħafna iktar diffiċli milli jidher fil-verità biex inti jkollok dak id-dubbing biex is-sink ikun realistiku u tiskanta li tfal verament jagħtu kasa u dettalji japprezzawhom. Peppa, aħjar tmur tittawal ftit fil-mera? Il-premju għall-aqwa xogħol għal tfal u żgħażagħ ismu miegħu. Permezz ta' dan il-premju inkunu qegħdin nippremjaw xogħol illi jesponi lill-udjenza żagħżugħa tagħna lejn id-dinja meraviljuża tal-arti u l-kultura. Jiena nemmen u forsi jiena biased imma dan huwa twemmin tiegħi li jekk ma nagħmlux iktar minn dawn ta' produzzjonijiet, il-lingwa Maltija se tintilef. Nistgħu ndumu ngħidu biex inkellmu tfal bil-Malti, importanti ħafna. Nistgħu ndumu ngħidu li tfal jitgħallmu l-Malti l-iskola, importanti ħafna. Imma r-realtà li qed ngħixu f'pajjiż fejn m'hawnx nies li twildu Malta biss u jitkellmu bil-Malti biss. Kuljum qed jiġu iktar nies u fl-opinjoni xi ħaġa pożittiva wkoll li qed jiġu minn pajjiżi differenti. Allura l-lingwa Ingliża qed tieħu over mingħajr ma rridu. Ħantik eżempju żgħir, milux jiena it-tifel tiegħi klabb tal-futbol forsi mhux l-iktar wieħed konvenjenti għalija kien iktar il-bod bil-ħsieb li t-tifel tiegħi jibda jitkellem bil-Malti għax dal-klabb partikolari magħrufin li jitkellmu bil-Malti, xora naf il-coach beda jitkellmu bl-Ingliż. Hu ħasra coach qed jitkellmu bil-Malti jekk tista'. Għalli ma nistax, għalli nofs it-tim barranin. U hemmhekk dik nifhem ir-realtà li qed ngħixu aħna llum il-ġurnata. Is-soluzzjoni għalija tgħidlek kemm inti bajs, imma dik hija l-opinjoni tiegħi hija li jkollna iktar produzzjonijiet bħal dawn għaliex l-entertainment huwa l-iktar ħaġa li jista' jeduka tfal fejn tidħol il-lingwa. Nannu, din kienet l-aqwa kaċċa għat-teżor fid-dinja.